Illum tajna bidew għas-sena akkademika tal-Università ta' terza ta' ġewwa Għawdex. Dan huwa eżerċizzju li permezzija u l-anzjani tagħna ikollhom esperjenza ta' tagħlim f'ambjent ta' l-Università però b'mod informali, però fl-istess waqt ukoll apparti dan it-tagħlim ikun hemm esperjenza ta' soċjalizzazzjoni biex l-anzjani tagħna jkunu jistgħu jiltaqgħu flimkien, jissoċjalizzaw, jgħidu kelma flimkien, però ukoll anke jwessgħu l-orizzonti tagħhom kemm fejn jidħol l-arfin kif ukoll anke mill-aspett ta' kultura u ukoll anke soċjali. Ċertament li esperjenza pożittiva mens li aħna bħala Ministeru għal-Għawdex irid inkomplu nissapportjaw biex tkompli tikberu tis-saħħa.